Il-kap nazzjonalista Bernard Grech ċeda għal pressjoni u kien kostrett jagħmel reshuffle fix-shadow cabinet tiegħu skont dak li ordnalu jagħmel Beppe Fenekadami ftit tal-ġimgħat ilu. Dan ħareġ il-ġimgħa wara nofsinhar fi stqarrija mill-Partit Nazzjonalista li indikat it-tibdiliet li saru fix-shadow cabinet ta' Bernard Grech. Tibdiliet li jiġdu kif Bernard Grech innifsu ċeda għal pressjoni li għamlitlu l-klikka tal-establishment magħrufa għal ħakma tagħha fuq it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, din l-istess klikka, permezz ta' wieħed mill-esponenti ewlenin tagħha, Beppe Fenekadami, kienet għamlita ċara li Bernard Grech għamel żball li ħalla lil Chris Said, lil Mario De Marco u lil Carm Mifsud Bonnici mingħajr portafoll fix-shadow cabinet ta' Grech. Dakinhar Beppe Fenekadami qal li jippretendi li s-sitwazzjoni tiġi rimedjata. Naħseb deċiżjoni żbaljata u nittama li dik il-ħaġa tiġi rraġġata. Naħseb li kien żball illi dawn it-tliet persuni ma għamillhomx kelliema ma tgħunx dikasteru. Naturalment kien hemm loġika, però naħseb huwa żball illi aħna nippruvaw fil-politika tagħna ma nipproteġux, ma niftaħrux bil-legat tal-Partit Nazzjonalista. U fil-fattek ġara hekk kif Bernard Grech obda minn dak li qallu Beppe Fenekadami u reġa' daħħal lil Chris Said, Mario De Marco u Carm Mifsud Bonnici li kienu ministri ta' żmien Lorenz Gonzi lura fix-shadow cabinet tiegħu. Lil Chris Said li kien espona d-disappunt tiegħu b'mod ċar lejn il-kap tal-li ma nkludihx fil-grupp parlamentari lura f'April li għadda, meta sarkastikament tenna kif hu flimkien ma' Mario De Marco u Mifsud Bonnici kienu l-uniċi li servew fl-aħħar kabinet tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, Bernard Grech poġġih kelliem għal kwalità tal-ħajja. Mario De Marco nata l-portafol tat-Turiżmu qasam li l-Partit Nazzjonalista kien ilu 3 xhur mingħajr kelliem għalih u lill-midja irremarka tal dan. Dan fil-waqt li Carm Mifsud Bonnici tpoġġa kelliem għar-riforma kostituzzjonali. Intant l-ewlieni tal-klikka li tmexxi lil Bernard Grech Carola Collina baqa' b'saħħtu u żamm postu bħala l-kelliem għall-ġustizzja is-suġġett li fuqu joħroġ stqarrijiet ftit wara li joħroġ stqarrijiet simili ħuh bħala President tal-Aqda Repubblika. Żamm postu wkoll Jerome Caruana Cilja bħala kelliem għall-finanzi li salva minkejja l-froġa li jagħmel bid-dokument ta' qabel il-budget mimli żbalji bażiċi li rrimarkaw għalihom anke l-midja indipendenti. Dawn kienu deskrivew id-dokument li ħejja Caruana Cilja għall-kap bħala mess. Intant Albert Buttigieg ingħata portafoll fil-waqt li Bernard Grech kellu jbiddel il-portafolli għal deputati oħra.